Waqt li d-dinja kollha għajnejja fuq il-lob tat-tazza tad-dinja fil-Brażil, aħna ġejna n-naxxar u ltqajna ma' Nico. Nico għadda l-pappagall għandu qudiemi, pappagall ta' Kevin, illi qed jipprova jaqta' min se jirbaħ il-lob kollu tat-tazza tad-dinja. F'dawn il-jiem, Nico qed ikun fuq il-gazzetta The Malta Independent kuljum biex ibassar min se jirbaħ il-lob tat-tazza tad-dinja. Kien ġie Pier, dak huwa klient tagħna, u one fine day ċempilla għalli titħajjar għalli nagħmlu l-pappagall tiegħek għalli jażel il-bnadar. U għatlu jgħatlu mhux problema, u minn hemmhekk bdiet. Nico ilu jgħix fil-ħanut ta' Kevin għal kważi 6 snin u f'dan iż-żmien għamel ħbieb ma' ħafna klijenti. U jitkellem hija, però bil-burdati mhux ħajitkellem inkollu jkun hemm in-nies ħdejh, mhux ħajitkellem, però jkun qed tilaq miegħu mbagħad titlaq minn ħdejh, jaqbad ikellmek, jaqbad jgħidlek u jittantak. Dak meta nagħmlu l-kont u l-klijent ikun les biex iħallas, jgħidlu thank you bye. Nico mhux l-uniku annimal fid-dinja li bħalissa qed jipprova jaqta' min se jirbaħ il-lob tat-tazza tad-dinja. Fost l-oħrajn hemm Nelly, l-Iljunfant Ġermaniż, Shahin, il-ġemel minn Dubai, Big Head, il-fekruna Brażiljana, Alf, il-pingwin Ingliż, Dylan, l-armadillo Ġermaniż, Hashan, il-qarnita Ġappuniża, Alistair, il-ħmar Ingliż, u Hing Mei, il-panda Ċiniż. Imma sissa Paul the Octopus jibqa' l-aktar annimal fid-dinja li rnexxielu jaqta' min se jirbaħ. Matul it-tazza tad-dinja tal-2010 irnexxielu jaqta' 11 logħba minn 13 u bassar li Spanja se tirbaħ it-tazza tad-dinja kif fil-fatt kien ġara. Nico, tgħid se jaqta' min se jirbaħ it-tazza tad-dinja?